Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li fl-elezzjoni li jmiss in-nies se jkollhom għażla bejn gvern li baqa' jistina rasu f'mudell ekonomiku ta' medjokrità tal-kwantità u Partit Nazzjonalista li jmur għal setturi ekonomiċi li m'għandhomx bżonn il-kwantità tan-nies. Intervistat minn Andrew Azzopardi f'RTK 103, il-kap nazzjonalista għalli taħt gvern nazzjonalista dawk li ġew Malta u ilhom 20 ta' snin f'Malta u tort tal-gvern qatt ma ġew ipproċessati se jiġu integrati. Però qal li ma nistgħux nibqgħu nimpurtaw eluf ta' persuni fis-sena biex tikber l-ekonomija. Dr. Grech ta' garanzija li gvern nazzjonalista juża u jamministra flus il-poplu bil-għaqal. Argumenta li l-punt ta' tluq tal-gvern illum huwa li jaħli li jaqbad 70,000 euro jagħtihom lill-mara tal-Ministru sempliċiment għax hija l-mara tal-Ministru. U mbagħad tfajla ta' 21 sena li qed tiġġieled mal-kanċer trid tiġbor il-flus mingħand in-nies biex tmur għal kura l-Ġermanja. Għalli din hija l-inġustizzja soċjali li għaddej minnha l-pajjiż. Argumenta li l-problemi ta' traffiku tas-saħħa u tal-ambjent jistgħu jiġu indirizzati b'bidla fil-mudell ekonomiku flimkien mal-investiment mal-privat u traħis ulterjuri fit-taxxa l-kumpaniji li jinvestu f'titjib ambjentali, soċjali u governanza fil-mod kif joperaw. Semma wkoll li jagħti għotja ta' 10,000 euro lil familja li tneħħi l-karozza tagħha għal 5 snin. Mistoqsijek Rej Bezzina jitħallasx mill-Partit Nazzjonalista jew mid-DB Group, Dr. Grech għalli Bezzina huwa volunteer mal-Partit Nazzjonalista. Bħalma huwa volunteer u fil-partit u li jitħallas mill-gvern imma għalli ma jfissirx li huwa influenzat mill-gvern. Dwar il-kwistjoni tal-ennaj li ma ġietx imħallsa mill-Partit Nazzjonalista, Dr. Grech qal li din hija realtà li wiret u ma jħux pjaċir biha. Argumenta dwar dik li sejjaħ l-ipokrezija tal-Prim Ministru li qal li għandu l-istess problema fil-partit tiegħu li skontu hija ikbar minn tal-Partit Nazzjonalista u li qed jipprova jagħmel dan l-attakk. Dwar l-accounts tal-Partit Nazzjonalista qal li insista biex jiġu konklużi u jinsabu fil-proċess li jiġu konklużi mill-awditur. Dwar it-talba li tinfetaħ inkjesta kontra l-Partit Nazzjonalista qal li mhux se jħalli lill-Prim Ministru u sħabu b'dawn it-tip ta' attakki biex jipprovaw iwaqfu lill-Partit Nazzjonalista milli jkun kontra l-liġi li qed jipprova jdaħħal biex ineħħi dritt tal-inkjesta. Fisser dawn bħala attakki intiżi biex ibaxxulhom rashom.